Il-Partit Nazzjonalista permezz tal-Kummissjoni tiegħu għall-Etika ta' biss twiddiba iżda magħha l-ebda azzjoni fil-konfront ta' Jason Azzopardi li ġie żvelat laħa kamra b'xejn fil-lukanda lussuża f'Tel Aviv. Din il-kamra fil-lukanda Hilton tħallsitlu mill-grupp tas-suspettat MANDANT fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Yorgen Fenech. L-uniku ħaġa li qalet b'mod ċar din il-Kummissjoni li fiha membru minnhom kellu jirrikuża ruħu kien li tagħti ċanfira lil Jason Azzopardi. Il-membru fil-Kummissjoni Jean Karl Soler irrikuża ruħu fuq talba ta' Jason Azzopardi anke jekk iddikjara li fil-fehma tiegħu ma kienx hemm raġuni valida biex jirrikuża ruħu. Fir-rapport tal-Kummissjoni ġie konfermat dak li kien rapportat qabel, jiġifieri li miegħu Jason Azzopardi ħal il-David Take li ma' News iddefenda lil Azzopardi u Benġel ir-regal li ħa Azzopardi mant ta' Fenech billi qal li Azzopardi xtara rigal lura. Fil-fatt quddiem il-Kummissjoni Etika mhux indipendenti tal-Partit Nazzjonalista, Jason Azzopardi semma dan il-fatt u fil-fatt dan l-argument jissemma fir-rapport tal-Kummissjoni Nazzjonalista. Qabel il-Kummissjoni Etika suppost investigat lil Jason Azzopardi, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ikkomprometta ħidmet din il-Kummissjoni billi ddefenda lil Azzopardi u qal li dan huwa politiku li jagħmel ħafna ġid. Qabel waslet it-twiddiba iżda nuqqas azzjoni tal-Kummissjoni Etika, il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler taċamata lil Jason Azzopardi għal dak żvelat dwaru b'rabta mal-mawra tiegħu f'Tel Aviv. Hisler kien sejjaħ it-talba ta' Jason Azzopardi bħala superflua meta kien jaf li Hisler huwa prekluż bil-liġi li investigaha l-każ li ġara fl-2017, jiġifieri qabel inħoloq l-uffiċċju tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika. Intant fl-aħħar jiem ġew żvelati iżjed stejjer dwar x'servizzi b'xejn ħa Jason Azzopardi. Intant fl-aħħar jiem ġew żvelati iżjed stejjer dwar x'servizzi b'xejn ħa Jason Azzopardi.